Nitkellma kuljum mekkuk. Il-mekkuk huwa biċċa mill-lodda tan-new li biha kienu jinżġu l-ħwejjeġ. Il-mekkuk kien speċi ta' dgħajsa żgħira u li fih kien ikun hemm bastun żgħir tal-injam magħruf bħala l-imserka li miegħu kien ikun hemm imgerbeb il-ħajt. Il-mekkuk kien jitmexxa bliet min-nissieġ min-naħa l-oħra taħt il-ħjut tal-għażel li jkun mifrux fuq in-newl. Permezz tal-ħajt li jkun fih il-mekkuk, id-drab jingħaqad u jieħu d-disin mixtieq. Minħabba dawn il-movimenti maġla u li jduru man-new kollu, tnislet l-espressjoni qishek mekkuk. Nużaw għal xi ħadd li ma jkollux sabar imkien. Xi drabi jintużaw ukoll il-verb mekkek għal xi ħadd li jqogħod idur u jħuf fl-inħawi. Ta' min isemmihaw il-karattru mir-rumanz storiku Malti ta' Giuseppe Gaglia, Raġel bil-Aqal. Il-Miju mekkek li proprju kien il-witna tal-ħakem u li ħadd ma kien jaħmlu. Din il-kelma ġejja mill-arbi wkoll li tfisser l-istess ħaġa. Kelma kuljum mekkuk. Biġu plilek minn APS Bank.